Brian Tonna u Carl Cini, iż-żewġ uffiċjali ta' Nexia BT involuti fl-iskandlu ta' Panama Papers, talbu l-Kummissjoni għal Protezzjoni tad-Dejta sabiex post fuq il-blog tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia li kienet inqatlet f'Ottubru tas-sena li għaddiet titneħħa. Min-naħa tiegħu l-avukat Peter Caruana Galizia, l-armel tal-ġurnalista, wieġeb li l-ilment ta' Tonna u Cini hu bbażat fuq liġi li daħlet fis-seħħ f'Mejju li għadda, iktar minn sena wara l-pubblikazzjoni tal-post li dwarha sar l-ilment. Barra minn hekk, kompla Caruana Galizia, il-maġistrat li qed imexxi l-inkjesta fil-qtil ta' Daphne Caruana Galizia ta' istruzzjonijiet sabiex il-kontenut tas-sit daphnecaruanagalizia.com jibqa' preservat kif inhu għaliex hu meqjus bħala parti mill-atti tal-inkjesta. Il-persuni msemmija fil-blog, inkluż Brian Tonna u Carl Cini, huma persuni ta' interess l-investigazzjoni u jekk it-talba biex jitneħħa xi kontenut tintlaqa, dan ikun ifisser disprezz lejn il-qorti, sostna l-avukat Caruana Galizia. Il-post li tinsab fiċ-ċentru tal-ilment ta' Tonna u Cini titkellem dwar kif Brian Tonna u Carl Cini fetħu kumpaniji fil-Panama u l-British Virgin Islands sabiex jipproċessaw id-dħul tal-klikka f'Kastilja minn tixħim li ġej mill-beħ tal-passaporti.